B'insistenza ta' Malta fost il-konklużjonijiet tas-summit tal-Kunsill Ewropew li sar bejn il-ħamis u l-ġimgħa qed titlob li jitħaffu in-negozjati dwar il-pakkett tal-farmaceutika li ħejjet il-Kummissjoni Ewropea. Waqt is-summit bejn il-mexxejja Ewropej fi Brussell ħasem il-Prim Ministru Malti Robert Abela. Dan il-pakkett jaħseb biex il-kumpaniji li jipproduċu il-mediċini jiftħu l-aċċess għal prodotti farmaceutiċi tagħhom għal pazjenti f'kull pajjiż stat membru tal-Unjoni Ewropea. Dan ifisser li f'kuntest ta' suq żgħir bħal dak ta' Malta jiżdied l-aċċess għal mediċini. F'kummenti mal-medja wara dan is-summit bejn il-mexxejja Ewropej, il-Prim Ministru Robert Abela innota b'sodisfazzjon li Malta waslet biex dan il-prinċipju jissemma bħala parti mill-konklużjonijiet ta' din il-laqgħa għolja. B'sodisfazzjon ninnota li fil-konklużjonijiet formali tal-Kunsill issa hemm direzzjoni ċara biex jingħalqu n-negozjati dwar il-pakkett għall-farmaceutika illi mexxiet il-quddiem il-Kummissjoni Ewropea. Dan huwa suġġett illi ħdimna ħafna dwaru f'dawn l-aħħar xhur u għalhekk sodisfatt immens b'din il-konklużjoni jfisser dal-pakkett tal-farmaceutika illi l-kumpaniji li jipprovduċu il-mediċina se jkollhom l-obbligu fuqhom illi jipprovdu aċċess għall-mediċini tagħhom lill-iswieq kollha tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea. U da se jkun ifisser allura aktar aċċess għal mediċini għal pazjenti tagħna. Hawnhekk il-Prim Ministru Malti ringrazzja l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen li kollaborat ma' Malta u femet ir-realtajiet ta' pajjiżna. Dr. Abela sostna li jeħtieġ li fuq livell Ewropew inkunu gwidati minn prinċipji ċari biex nibqgħu nistimulaw it-tkabbir ekonomiku. Il-Prim Ministru saħaq li l-Unjoni Ewropea trid tkompli issaħħaħ il-kompetittività fil-waqt li tassigura l-negozji kollha anke dawk medji u żgħar flimkien maċ-ċittadini ikomplu igawdu b'mod ġust mill-benefiċċji tas-suq uniku Ewropew. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar oqsma strateġiċi għas-suq ta' pajjiżna u tal-Unjoni Ewropea biżvilupp ta' prodotti teknoloġiċi innovattivi bħal investiment tal-ST Microelectronics li għadu kif ġie approvat mill-Kummissjoni Ewropea. Dan se jħalli valur miżjud fl-ekonomija. Kompla jisħaq fuq l-importanza tas suq ħieles li jkompli jagħti l-opportunità lil Malta biex tkompli tikber f'oqsma diġitali bħal gaming, settur li l-Gvern Malti kompla isaħħu b'leġiżlazzjoni li tipproteġi l-ġurisdizzjoni Maltija f'dan il-qasam. Settur kollu wiesa tas-servizzi finanzjarji huwa wieħed mill-pilastri ewlenin tal-ekonomija tagħna u nemmen b'mod b'saħħtu li anke fil-kuntest tal-ekonomija tagħna rridu nibqgħu nipproteġuh bis-saħħa. U dan ngħidu wkoll imbagħad anke fil-kuntest ta' sfidi internazzjonali li għandna ġejjin fuqna anke fix-xhur illi ġejjin, waħda minnhom tibqa' dik tal-minimum tax rate illi se tkun qed tiddaħħal fis-seħħ fix-xhur illi ġejjin u bħalma pajjiżna dejjem ta' sinjal ċar li dan huwa settur illi jridu u jridu b'mod b'saħħtu. Hekk ukoll se nkunu qegħdin nagħmlu dak kollu li huwa possibbli biex nżommu lil pajjiżna wieħed attrajenti biex dawn is-setturi partikolarment gaming, iGaming, insomma s-servizzi finanzjarji b'mod ġenerali jibqgħu bażati ġewwa pajjiżna, jibqgħu jinvestu u jkabru l-operat tagħhom ġewwa pajjiżna u jibqgħu jifhmu li pajjiżna huwa ġurisdizzjoni serja, reputabbli u li jaqblilhom illi jibqgħu lokati ġewwa pajjiżna. Fi Brussell Dr. Abela tkellem ukoll fuq il-ħtieġa ta' tisjieħ ta' kooperazzjoni ekonomika ma' sħab internazzjonali differenti u semma wkoll il-ħidma importanti li trid issir dwar provvista ta' enerġija nadifa bbażata fuq rinnovabbli li tilqa' għal sfidi futuri fis-settur. Dan fil-kuntest tal-kriżi tal-enerġija li taffaċċja l-Ewropa kawża l-gwerra fl-Ukrajna. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern jemmen fil-potenzjal tal-Mediterran li jkun ċentru ta' enerġija nadifa. Irremarka wkoll dwar l-implementazzjoni tal-pjan REPowerEU li approvat il-Kummissjoni Ewropea aktar kmini din il-ġimgħa. Wieħed mill-għanijiet tiegħu huwa li pajjiżna ikompli jiddiversifika fil-provvista tal-enerġija. Dwar il-migrazzjoni il-Prim Ministru tkellem dwar soluzzjonijiet holistiċi biex tkun trattata din l-isfida. Huwa innota l-ittra tal-President tal-Kummissjoni Ewropea li tisħaq fuq dak li ilha tgħid Malta dwar kooperazzjoni ekonomika ma' pajjiżi fin-nofsinhar tal-Mediterran, inkluż bi proġetti ta' enerġija rinnovabbli. Il-Prim Ministru sostna dwar l-importanza ta' taħdidiet mal-Libja u Tunezija hekk kif qal li
is-soluzzjoni għall-migrazzjoni mhix f'nofs ta' baħar iżda fil-punt ta' tluq. Saħaq li l-proġetti fejn jilda f'dawn il-pajjiżi jarfu il-potenzjal biex nies jibqgħu jgħixu f'dawn il-pajjiżi. Fil-bidu għas-summit ġiet diskussa it-tema tas-sigurtà u d-difiża fejn Malta saħqet li l-kooperazzjoni man NATO fil-livell Ewropew għandha ssir bl-rispett sħiħ l karatteristiċi tal-politika tas-sigurtà u d-difiża tal-Istati membri kollha